Il-Ministru Mirjam Dalli ma tridx tajt li huma s-setturi li fihom il-ħaddiema qed jitħallsu pagi baxxi u miżeri, kif tenna l-eks mexxej Laburista Alfred Sant waqt l-intervent tiegħu fil-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista li saret il-ħadd filgħodu fejn kritika l-ekonomija ta' cheap labor adottata mill-Gvern. Inti konxeta dan u li huma s-setturi li huma milquta minn din il-problema? Jiena nistieden li n-nies isegwu huma id-diskors ta' Dr. Alfred Sant. Il-ħaddiema barranin u Maltin li qed jaqilgħu pagi baxxi. Jiena smajt il-Dr. Sant u nsegwi u nistieden li n-nies isegwu d-diskors ta' Alfred Sant mhux joqogħdu fuq l-ispin tan-net television għaliex Alfred Sant kien ċar ħafna. L-ekonomija tagħna tistrieħ ukoll fuq xogħol imħallas baxx ħafna. Lanqas il-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri ma rid jgħid li huma dawn is-setturi li jinsabu milquta minn din il-problema li qatt taffettwa ħafna familji kemm Maltin kif ukoll barranin. Huma dawk is-setturi li hija evidenti li għandhom pagi baxxi. U nafx qal Alfred Sant u naf li semma li l-ekonomija ta' pajjiżna bħalissa għandna ħafna xogħlijiet pagi baxxi, ġifieri. Le ma rispondejtniex. Ma għaxek, nistiednek terġa' tara. L-klip u nafx qal. Però konti għatem jena nafx qal ukoll. Irridu niftakru fil-ħaddiema barranin u Maltin li qed jaqilgħu pagi baxxi u miżeri. Nirrepetiha Maltin u barranin. I-verità li l-ekonomija tagħna tistrieħ ukoll fuq xogħol imħallas baxx ħafna. Però ovvjament il-Dr. Alfred Sant li kienet jirreferi għandek ċertu xogħlijiet, primarjament dawk li jkunu l-inqas li huma unskilled, li ovvjament il-pagi tagħhom ma marbutin ma dak tip ta' xogħol li nagħmlu. Din is-sitwazzjoni qed tmur mill-ħażin għall-ar tant li l-ħaddiema Maltin u barranin jinsabu f'morsa doppja fejn minnaħa l-pagi qed jibqgħu baxxi u minnaħa l-oħra l-prezzijiet tal-prodotti essenzjali qegħdin kull ma jmur dejjem jiżdiedu. Bil-Ministri tal-Labor jibqgħu jaħbu li huma s-setturi milqutin minn din il-problema u wisqanqax qed jagħmlu sabiex din il-problema tittaffa. Intant meta staqsejna lill-Ministru Silvio Xkembri min huma n-nies li qegħdin jitħanżru fil-Partit Laburista, speċjalment wara li Alfred Sant innifsu tkellem dwar it-tentazzjoni ta' tixħim u tħanżir fih dan il-Partit Laburista, Silvio Xkembri prova jdawwar id-diskors u saħansitra jgiddeb dak li qal il-membru parlamentari Ewropew Laburista. Ma tafx min qed jitħanżer għax kellna konferma oħra minn Rosien Kutajar fl-aħħar żmien. Nerġa' ngħidlek Alfred Sant ma għaxek. Tiskatta it-tentazzjoni ta' tixħim, tal-korruzzjoni, ta' tħanżir. Wara li fl-aħħar jiem l-eks segretarju parlamentari Laburista Rosien Kutajar żvelat kif minu tal-qalba fil-Labor qed jitħanżer, Net News għamel diversi tentattivi sabiex inkunu nafu għal min kienet qed tirreferi l-frażi jitħanżer u jekk il-Partit Laburista investigax min qed jitħanżer. Iżda sallum il-ġurnata kemm il-Prim Ministru kif ukoll il-Ministri tiegħu baqgħu ma qalux min qed jitħanżer u jekk ħadux azzjoni.